Gvern Laburista ġdid se jkun qed iniddiskemi ta' għajnuna lill-aqdiet mużikali sabiex jagħmlu tibdil fl-operat tagħhom u anke għal xogħlijiet ta' restawr fil-każini. Din il-proposta parti mill-elf proposta l-Partit Laburista ġiet milquha mill-laqda każini tal-banda. Il-President ta' din laqda Dr. Noel Camilleri spjega bħala għaqda għamlu proposti u issa soddisfatti li l-Partit Laburista qed jimpenja ruħu fuqhom u niżilhom fil-manifest elettorali tiegħu. Il-proposta li nirsaqna aħna ġiet minn huwa kienet li dak il-każini li kienu ħadmu u l-każini akkwistaw, il-gvern u proposta hemm proposta li jikkrea fond nazzjonali biex anke dak il-każini li llum il-ġurnata lavori għandhom il-proprjetajiet tagħhom jistgħu jgħinhom ukoll biex ikomplu jiżviluppaw u jtejbu il-faċilitajiet tagħhom ġew il-każini. U allura dak għalina huwa tajjeb li jfisser li mhux biss sajma il-gvern sa jkun qed jiddilja biss ma' uħut mill-każini ma' mal-każini kollha across the board. Din il-proposta tkompli mal-iskema tal-gvern li jgħin laqdiet mużikali billi ma jitilfux is-sede tagħhom minħabba kwistjonijiet tal-kirja hawnhekk il-President tal-aqda tal-każini tal-banda għalmana kif proposta oħra li ġiet milquha hija dik li t-tagħlim tal-bandisti jkun rikonoxxut. Il-każini tagħna, l-iskema tal-mużika tagħna li huma ġo kull-każin, ikollhom rikonoxximent formali mill-Ministeru tal-Edukazzjoni, allura min qed jitgħallem hemmhekk, ikollu wkoll jista' jippreżenta ċ-ċertifikati li jistgħu jservuh ukoll għall-futur tagħhom. U allura dan huwa proġett ukoll utli u aħna nħossu wkoll li bil-kollaborazzjoni kemm tal-każini kollha, kif ukoll tal-iskola tal-mużika, ma wkoll anke tal-istituzzjoni terzjari, nistgħu nifixxu aktar l-imħabbar il-mużika u hekk ukoll ikollna aktar it-talent jista' jispruna ruħu u jitla' aktar il fuq. Apparti dan, Gvern Laburista ġdid se jkun qed jaħdem biex jirrikonoxxi l-festi bħala parti mill-wirt kulturali tal-UNESCO. Camilleri tkellem magħna wkoll kif il-manifest elettorali tal-Partit Laburista jirrikonoxxi s-settur tal-volontarjat. Il-proposti li ġew mresqa fil-manifest elettorali se jxprunaw ukoll aktar u qed jagħtu rikonoxximent tal-ħidma kbira li tgħin mill-eluf ta' volontieri f'diversi oqsma tal-volontarjat favur il-komunitajt. U allura aħna nħossu li anke dan il-proposti li saru u li ġew minn huwa se jrendu tajjeb u jkun ta' ġid u ta' fejda għas-settur kollu.